Leo Brincat għal kemm proposta oriġinali li kienet saret fil-modi biex jinbeda tfassil ta' leġiżlazzjoni dwar it-tibdil fil-klima ma kienx intlaqet mill-gvern preċedenti b'mod pożittiv, issa jirriżulta li kien inbeda xogħol bil-kwiet fuq leġiżlazzjoni simili. Għal huwa tal-fema illi l-stakeholders ewlenin għandhom ikunu involuti sa minn stadju bikri. Saħaq ukoll dwar ħtieġa illi l-implementazzjoni ta' miżuri dwar it-tibdil fil-klima issir fil-faxex kollha tal-Gvern u fil-Ministeri kollha konċernati, jitfit mal-politika ambjentali u dik tal-iżvilupp sostenibbli. Il-Ministru Leo Brincat qal jew bżonn ta' aktar nispeċjalizzati fis-suġġett ħalli jkomplu jisaħħu riżorsi umani tajbin illi għandna f'pajjiżna, semma l-bżonn li nkunu proattivi fl-iżvilupp ta' politika dwar it-tibdil fil-klima. Il-politika nazzjonali tagħna tirnexxi biss jekk taħdem f'mod koerenti u mhux f'mod frammentat u b'ħafna duplikazzjoni ta' xogħol. Għal Leo Brincat saħaq dwar l-importanza li jkun hemm azzjoni dinamika fuq livell nazzjonali, Ewropew u internazzjonali. Il-Ministru Leo Brincat qal li pajjiżna jaqbel mal-pakkett tal-Unjoni Ewropea dwar it-tibdil fil-klima u l-enerġija. Waqt dan il-forum, il-Ministru Leo Brincat ikkonferma lil Simone Borg bħala ambaxxatriċi għat-tibdil fil-klima u lil Alan Pulis bħala konsulent tiegħu dejjem dwar it-tibdil fil-klima.